ie jew le. Ħafna drabi l-vokali i u ie iħabtuna, immem kif insibulhom tarf. Kontu tafu li l-Grammastru La Valle tagħmel żmien bħala l-sir fuq ix-xwieni tal-għadu. U kontu tafu li l-kelma l-sir tinkiteb hekk? Le se ire, sempliċi għall-aħħar. Kieku La Valle kien mara, flok il-sir kien ikun il-sira. Sempliċi wkoll, kemm inżidula. Imma żomm, La Valle ma kienx waħdu il-sir fuq ix-xini, kienu ħafna l-sira. Hawnhekk iva, fil-plural, il-vokali i, is-sir i e. U dan jgħod ukoll għall-kelma l-tim. Il-tima jekk kien imara, u l-tima jekk kien huma ħafna. Jekk nitgħallmu din is-sistema li u li e ma jħabtunix daqshekk. U bil-ħaq qabel immorru triq, fih, bih, sħih, sabih, xih fihom i u mhux i e. Hekk ukoll il-kelma mġieba, għax imġieba kif iġġib ruħek. Iġġib tieħu i, imġieba tieħu i ukoll. Saħħa!